L-Europarlamentari Nazzjonalista Peter Raġus immanipula aħbar imxandra minn One News fuq il-medja soċjali bil-għan aħħari li jqarraq u jagħti l-impressjoni li din il-Kamra tal-Aħbarijiet irrapportat xi suċċess li kiseb hu personalment fil-Parlament Ewropew. Iżda apparti l-manipolazzjoni meskejna ta' Raġus fuq ir-ritratt ta' One News, il-verità hi li s-suċċess miksub li wassal għall-azzjonijiet fit-Tunezija kontra sajt illegali minn ċittadini tiegħu kien biss riżultat ta' negozjati mill-Gvern Malti permezz tas-Segretarju Parlamentari responsabbli Alicia Buġija Said u l-Europarlamentari Laburista Thomas Bajada, kif anke mħabbar fi sqarrija uffiċjali l-bieraħ. Fil-fatt, f'kumment ma' dan l-istazzjon, is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġija Said qarret li l-Gvern ilu numru ta' snin jiġġieled din il-ġlieda favur is-sajjieda Maltin. F'Ġunju li għadda propju stidinna l-Kummissarju Ewropew responsabbli mis-sajt sabiex jiġi ġewwa Malta, ġie hawnhekk ġewwa Marsaxlok u anke iltaqa' mas-sajjieda, aħna ridni li jiltaqa' mas-sajjieda ħalli jisma' minn għandhom dirett x'inhuma l-isfidi u kif nistgħu insibu soluzzjonijiet flimkien. Minkejja dan, Peter Raġus ittanta jieħu xi mertu u anke jidher sabiħ mal-Kap Nazzjonalista Alex Borg u meta babas l-aħbar minn One News qal kemm jien kontent li l-Partit Laburista jifraħ bil-kizbit tagħna għal Malta u Għawdex. Qed taraw hawnhekk bil-fatti kif il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni diġà qed iġib riżultati straordinarji. Iżda quddiem dan kollu, is-Segretarju Parlamentari Buġija Said sostniet kif il-Partit Laburista mill-Gvern u fil-Parlament Ewropew qiegħed hemm favur is-sajjieda Maltin u Għawċin. Budget wara liħor nibqgħu nimplementaw skemi favur is-settur tas-sajt, titkellem mas-sajjieda tara kemm huma grati lejn l-għajnuna li mhux biss fejn jidħlu skemi finanzjarji li ta' kull sena noħorġu sabiex nassistu lil dan is-settur, imma ta' kemm nirrappreżentawhom bil-qalb u bil-qalb meta nkunu mhux biss Malta ma fl-ogħla istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea sabiex inkomplu ġibu liġijiet u policies li verament jixraq lil pajjiżna.